Professjonisti, żgħażagħ, nisa u irġiel u nies minn kull sfera tas-soċjetà. Dawn huma s-sebgħin kandidat li qed jressaq il-Partit Laburista għall-aqwa żmien ta' pajjiżna. Tim ta' kandidati eċċellenti sostna l-Prim Ministru Joseph Muscat bil-kandidati kollha warajh. Terz mill-kandidati huma żgħażagħ, eżattament 24 kandidat huma taħt il-45 sena, filwaqt li 16% tal-kandidati huma nisa, ammont li Joseph Muscat esprima x-xewqa li jiżdied. Flimkien magħhom se ssir il-ħidma biex jintlaħaq il-pjan ambizzjuż għall-aqwa żmien ta' pajjiżna. Dan huwa tim ta' kandidati b'saħħtu, tim ta' kandidati li permezz tagħhom ħankunu qegħdin noqtu l-isferi kollha tas-soċjetà. Persuni ġejjin mill-oqsma kollha tal-ħajja, professjonisti u ħaddiema tal-id, żgħażagħ u pensjonanti, nisa u irġiel. Persuni li jistgħu jikkonnettjaw mal-oqsma kollha tas-soċjetà. Fuq kollox dawn il-persuni huma qegħdin jaraw li il-futur ta' pajjiżna jista' jinbena permezz tal-pjan ta' l-aqwa żmien ta' pajjiżna. Pjan li huwa suprem minn ta' qablu jibni l-pedamenti biex il-ġenerazzjonijiet futura jkollhom fuq xiex iserħu f'każ ta' sfidi. Pjan li ma jħares minn sena għal sena iżda minn ġenerazzjoni għall-oħra. Dan il-pajjiż xeba minn gvernijiet li jaħsbu biss minn sena għall-oħra, minn elezzjoni għall-oħra, iżda dan huwa pajjiż li irid. Gvern li jaħseb minn ġenerazzjoni għall-oħra. Il-Prim Ministru sostna li l-manifest tal-aqwa żmien ta' pajjiżna ħajindirizza suġġetti li għal bosta snin intefgħu taħt it-tapit. Fl-istess waqt li se jkompli jsaħħaħ fuq dak li diġà nkiseb. Kien nhar il-ġimgħa li l-Konferenza Ġenerali Straordinarja tal-Partit Laburista approvat il-manifest elettorali. Fl-istess waqt li l-Partit Nazzjonalista għadu ma lestix tiegħu ftit jiem qabel il-poplu jivvota. Joseph Muscat innota li bil-proposti mresqa issa jidher biċ-ċar li l-Partit Nazzjonalista m'għamilx l-istudji tiegħu b'mod serju, kuntrast mal-Partit Laburista. Nemmen li l-programm tagħna, il-pjan tagħna tal-aqwa żmien ta' pajjiżna huwa programm ċar, huwa triq għal ħolma Maltija. Triq li permezz ta' dawn il-kandidati li ħajkunu qed jikkontestaw fit-3 ta' Ġunju li ġej f'isem il-Partit Laburista nistgħu nagħmluha realtà. Għalhekk inħeġġeġkom ilkoll biex nhar it-3 ta' Ġunju toħorġu tivvutaw u tivvutaw għall kandidati kollha tal-Partit Laburista, dan it-tim eċċezzjonali.